Inawgurat iċ-ċentru Case f'Birkirkara li taħt saqaf wieħed joffri servizzi speċjalizzati għal kura ta' tfal, adolescenti u żgħażagħ. Il-Case inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela se jgħaqqad flimkien żewġ servizzi li qabel kienu jaħdmu separatament, dak ta' Child Development Assessment Unit u Child and Young People Services. Il-ftuħ ta' ċentru qed iwassal biex tissaħħaħ ukoll il-koordinazzjoni bejn is-servizzi u bekk il-familji jibbenefikaw minn aċċess aktar faċli, effiċjenti u komprensiv f'post wieħed. Flimkien mal-Ministru għas-Saħħa u Anzjanità Attiva ġew Etienne Abela, il-Prim Ministru Robert Abela ra l-faċilitajiet ta' dan iċ-ċentru fejn iltaqa' mal-professjonisti u l-impjegati kif ukoll ma' tfal, adolescenti u l-familji tagħhom li kienu qed jibbenefikaw mis-servizzi offruti. Dan iċ-ċentru joffri kura holistika li tindirizza kemm il-ħtiġijiet fiżiċi kif ukoll dawk marbuta ma' saħħa mentali immirati għat-tfal u żgħażagħ, flimkien ma' servizzi kliniċi speċjalizzati oħra fl-oqsma ta' smieħ, l-oftalmoloġija, l-speech u occupational therapy u anke fiżjoterapija. Barra minn hekk Case jinkludi tim wiesa ta' professjonisti fosthom tobba, infermiera fil-qasam tas-saħħa mentali u fiżika, social workers, terapisti u ħaddiema speċjalizzati oħra li l-koll joffru appoġġ lil pazjenti. Il-faċilità tinkludi wkoll spazji infassla biex itejbu l-esperjenza ta' dawk li jagħmlu użu minn dan iċ-ċentru u spazji oħra adattati għal bżonnijiet ta' tfal u tal-familji tagħhom.